convention is a security instrument that has been much discussed. Now we have the ruling of the European Court of Justice. We will have to examine the best options for the way forward, fully respecting the principles inherent in the ruling, namely the principle of proportionality and the right to personal data protection and the other fundamental rights we hold dear. Grazie ħafna. L-immigrazzjoni irregolari u l-azil huma issues Ewropej li min-natura tagħhom jeħtieġu risposta Ewropea. Mr. Avramopoulos ser ikun l-ewwel kummissarju li l-Unjoni Ewropea qatt kellha li tiffoka biss u esklużivament fuq is-suġġett tal-immigrazzjoni u allura kien xi raqt tista' tgħid li jkollok membru tal-Parlament Ewropew Malti li jagħmel l-ewwel mistoqsija. Il-mistoqsija tiegħi jiena qsamta f'żewġ suġġetti, l-immigrazzjoni u l-azil. Fuq l-immigrazzjoni jiena staqsejtu x'inhu l-pjanijiet konkreti tiegħu biex jieqfu għal darba għal dejjem il-traċedji fil-Mediterran u fuq l-azil jiena staqsejtu x'inhu l-pjanijiet il-ħsibijiet tiegħu dwar pereżempju ir-reviżjoni tar-regolament ta' Dublin. Fuq dan il-punt speċifikament li kulħadd jaqbel li jpoġġi piż sproporzjonat fuq il-pajjiżi tas-Sawt speċjalment. Malta huwa qal li huwa lest u din kienet l-ewwel darba li għandek kummissarju Ewropew li ikkommetta ruħu għal dan li huwa lest li dan ir-regolament ta' Dublin li jpoġġi dak il-piece sproporzjonat huwa jiddiskutih u forsi jerġa' jiftħu biex jara kif tista' tittaffa il-piece fuqna. Jiena ninsab kuntenta ħafna bil-risposti li Sur Avramopoulos tagħna, issa rridu naraw kif il-kumitati l-oħra u il-koordinaturi tal-gruppi l-oħra janalizzaw il-performance tiegħu biss tista' tgħid li kellu performance diġà b'saħħitha ħafna. U naħseb li ħajkun kummissarju tajjeb fil-Parlament li ġej għall-ħames li ġejjin. Nibda mill-andament tiegħu. Dan huwa l-ewwel kummissarju li se jkun responsabbli speċifikament fuq il-qasam tal-immigrazzjoni. Jidher li huwa preparat ħafna fuq is-suġġett anke għall-mistoqsijiet li qegħdin isirulu, qed jinfasizza kemm il-darba fuq il-qasam tas-solidarjetà u l-ħtieġa tas-solidarjetà. Fil-fatt kemm il-darba qed jgħid solidarjetà jekk verament irridu niddirizzaw din il-problema. Sama wkoll il-ħtieġa li jkunu implementati programmi ta' resettlement li kemm il-darba anke dan il-Parlament enfasizza dwarhom imma dejjem kien hemm jisu ċertu osta u kolli minnaħa ta' ċertu stati membri. Il-fatt li huwa ġej mill-Greċja jgħinu kollha li xista' jifhem aktar is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni li aħna fil-Mediterran il-pajjiżi tal-fruntiera qegħdin niffaċċjaw. U meta titkellem propju dwar il-qasam tal-immigrazzjoni anke meta titkellem dwar tfal li ma jkunux akkumpanjati, qed jifhem il-problema tal-immigrazzjoni imma qed juri wkoll ir-ruħ soċjali foqsma li huma importanti għaliex inti jkollok tfal immigranti li mhumiex akkumpanjati hija problema kbira. Problema għal dawk it-tfal u problema wkoll għall istati membri li jkunu din il-qawwa għaliex li tifel jew tifla ma jkunx akkumpanjat u jispiċċa jiġri minn pajjiż għal ieħor ċertament mhijiex is-sitwazzjoni ideali. Jiena fil-mistoqsijiet tiegħi se nkun qed niffoka b'mod partikolari fuq il-Frontex, fuq l-operazzjoni tal-Frontex Plus bl-isem ta' Triton, issa li qatt hemm ċertu mistoqsijiet dwarha u li rridu naraw ukoll kif se tiżviluppa għaliex fost l-aktar mistoqsijiet kruċjali hemm kemm se jkun hemm assets lejn din l-operazzjoni, kemm se jkun hemm flus iddedikati għalija u kif se titħaddem. Jekk issa tifoka sempliċement biex tinforza l-fruntieri, jekk se jkun hemm il-qasam tas-salvataġġ inkluż ukoll, allura dawn il-mistoqsijiet huma mistoqsijiet li se nkun qed inressaq ukoll lill-Kummissarju elett.